Fil-katekezi tiegħi xtaqt li naqsam ftit ħsibijiet riflessjonijiet magħkom dwar it-talba għażiża ta' Rużarju. Talba li minn żmien għal ieħor għandna dejjem nirriflettu fuqha. Għaliex fil-waqt li aħna għandna l-libertà fl-Ispirtu Santu ta' kif nitolbu, it-talba ta' Rużarju hija talba li akkumpanjat il-Knisja mu speċjali fit-tieni millenju tagħha, talba li tantu tant qaddisin skoprew. Wala santu noqdu attenti li ma nħallux talba b'xi ħaġa ta' ġenerazzjoni tal-passat u l-ġenerazzjoni preżenti ma tiskoprix il-valur isbuħija tagħha. Biex nagħmlu dan xi drabi forsi konna bżonn anke nifhmu ftit. Aħna qegħdin ngħixu fil-fażi ta' ħajja nisranija ta' Kristjanità fi żminijietna fejn dak kollu li ħadnieh dejjem for granted, ovvju tal-limna, illum kollox huwa mpoġġi f'mistoqsija. Donnu dak li konna dejjem ċerti minnu, illum maħna ċerti minnu xejn, u allura dejjem nerġgħu nistaqsu. Min banda nistgħu noqogħdu ngħidu allura fejn qiegħda l-fidi, allura fiex wasalna. Min-naħa l-oħra ngħidu dan jista' jkun vjaġġ illi l-bniedem tal-lum għandu bżonn li jagħmel biex l-eruq Kristjani tiegħu jiskoprihom mill-ġdid b'mod intelligenti u fl-istess ħin batta fidi. U allura nixtieq li anka fit-talba ta' Rużarju eżisti hekk nirriflettu ftit fuq anka mhux biss li rridu kemm hu sabiħ titlob ir-Rużarju, imma nifhmu ftit iktar it-tifsira tiegħu għaliex il-Knisja tħeġġu. X'inhu l-frott ta' din it-talba għażiża? Kif għandna nitolbuh eżattament b'mod li jagħti verament sens il-ħajja spiritwali tagħna. Ekk allura nixtieq nibda u nibni dawn ir-riflessjonijiet anke fuq dak illi il-qdussija tiegħu San Ġwan Pawlu II propju kiteb fittra apostolika apposta li huwa kien ħareġ fl-2003 bl-isem Ir-Rużarju tal-Verġini Marija. Hemmhekk il-Papa biex ngħidu hekk jagħtina katekeżi sħiħa fuq it-talba ta' Rużarju. Ħanuħu ftit hekk spunti minna, ma fl-istess ħin nlaħħamhom manka b'xi riflessjonijiet oħrajn li jkunu jistgħu jgħinuna eżistijej nagħmlu sens mit-talba ta' Rużarju biex nitolbuh bis-sens. Waħda mill-affarijiet eżistijej li jgħid il-Papa propju fil-bidu jgħid illi il-Rużarju ġie msawwar fit-tieni millennium tal-Kristjaneżmu taħt it-tmexxija tal-Ispirtu t'Alla. U għalhekk huwa talba maħbuba mingħand blaqies ta' qaddisin u nkoraġġita mill-Maġisteru, ġifieri uffiċjalment mill-Knisja. Papa interessanti eżistijej, f'din l-ittra ma jidħolx fil-kwistjoni ta' kif beda ir-Rużarju. Imma jgħidilna li r-Rużarju ssawwar taħt it-tmexxija tal-Ispirtu t'Alla. U kemm hija sabiħa din hemm ħafna għaqal f'dan il-kliem tal-Papa. Għaliex ir-Rużarju l-istorja tiegħu mill-aspett storiku ħanidu hekk għandha faċċati differenti u nixtieq nagħti daqsxejn ftit ħiel tagħhom. Imma il-Papa l-importanza li qed jagħti huwa mhux id-dettalji tal-istorja kif issawwar ir-Rużarju, daqskemm li huwa l-Ispirtu Santu li ħadem f'din l-istorja biex iwassalna biex nitolbu b'din l-għamla tat-talba ta' Rużarju. U allura hawnhekk għandna biex ngħidu hekk oriġini teoloġika ta' Rużarju, mhux l-oriġini storika ta' Rużarju. L-oriġini li l-Ispirtu Santu rid din it-talba. Nistgħu ngħidu li r-Rużarju huwa waħda minn dawk il-forom ta' talb illi hu jitlob fina. Bħalma għandna pereżempju fl-Ittra Rumani kapitlu 8 vers 26 illi l-Ispirtu jitlob fina bit-tnejjiet li ma jinftehimx. L-Ispirtu jitlob fina pereżempju bid-don tal-ilsna. L-Ispirtu jitlob fina Abba Missier, l-Ispirtu imexxina anke biex nitolbu bit-talba għażiża ta' Rużarju. X'kien il-kuntest eżistijej bi wieħed u ieħor hekk storiku kif issawwar ir-Rużarju? Biex nifhmu eżattament hekk it-talba ta' Rużarju kif ġiet
u kif żviluppat, iridu nifmu id-diversi modi ta' talb u l-mixja ta' talb tal-insara kif żviluppat matul is-sekli. F'dan il-mument minix ħanati xi analiżi storika, l ħaġa minix kapaċi mhix il-linja tiegħi. Imma nixtieq nagħtikom hekk ftit ħiel illi biex aħna nistgħu napprezzaw u nozzu din ir-realtà. L-insara tal-bidu kif insibu fl-Atti tal-Apostli, it-talb tagħhom kien ikkaratterizzat mit-talb pereżempju tas-salmi, l-istess kif kien jitolb il-poplu Ludi. It-talb tagħhom kien karatterizzat anka bin-nijiet u talb spontanju, kif insibu anka San Pawl illi jgħidilna dan biex infaħru l-Alla bin-nijiet. Nafu li kien talb anka spontanju tal-qalb, meta pereżempju Pawlu u Sila kienu l-ħabs u qattaw il-lejl faħru lill-Alla u mbagħad dan it-tifhir jinfetaħ il-ħabs. It-talb tal-ewwel insara kien ukoll it-talb ewkaristiku, nafu li l-insara kien jiltaqgħu flimkien għal qsim tal-ħobs. Mela it-talb kellu dal-aspett liturġiku ħafna drabi, hekk jiġifieri it-talba uffiċjali pubblika tal-Knisja fis-salmi, fil-qsim tal-ħobs, fl-Ewkaristija. Imbagħad naraw li biż-żmien anka it-talb tal-insara beda jieħu mod partikolari meta wafqu l-persekuzzjonijiet u bdew dawk li jidulhom il-missirijiet tad-deżert. Meta ċertu rħieb marru jgħixu fid-deżert u hemmhekk ingħataw għal ħajja iktar ta' talb ta' ħidma fuqhom infushom biex jgħixu l-Evanġelu u jkunu dixxipli tal-mulej hemmhekk. Dan kien sar biex ngħidu hekk b'xamla ta' reazzjoni minħabba li meta wara Kostantinu tal-Libertà l-insara bl-Editt ta' Milan fis-sena 313 ħafna nies bdew isiru nsara tal-massa. U allura l-insara forsi mhux baqgħu biss insara ta' konvinzjoni, ma bdew isiru xi ftit anke insara ta' konvenjenza li su kien jaqbillek dak iż-żmien is-Sir Nisrani. U allura twildet bil-mod il-mobdi titwilet il-ħajja reliġjuża, ħajja konsagrata biex turi iktar l-aspett radikali u l-martirju li issa madux il-martirju l-aħmar, it-tixrid tad-demm għax il-persekuzzjoni tbajjen larġ kienu wafqu, imma il-martirju biex ngħidu hekk tal-ċaħda totali tiegħek innifsek, kif bdew jgħixuh id-Desert Fathers. U hemmhekk naraw illi l-għamla tat-talb bdiet tieħu is-sem tagħha iva dak li kien hemm qabel it-talb bis-salm, it-talb l-Ewkaristija. Imma anke nsibu talim ta' talb li kien anke spontanju ta' vrus sempliċi mill-Bibja jew spontani li wieħed jirrepetihom. Jirrepetihom il-bidu ta' talb il-mod repetittiv, mod speċjali bdiet tidħol it-talba magħrufa it-talba tal-qalb, it-talba ta' Ġesu, il-Jesus Prayer, li hija aspirata minn talba li l-pubblikan jagħmel fit-tempju. Ikollok ħniena minni midneb. Maquta flimkien mat-talba ta' Bartilmew li jagħmel Ġesu, Ġesu bin David, ħenna lija. Bil-mod il-mod bdiet tidħol din it-talba Ġesu, Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, ikollok ħniena minni midneb. Fejn dawn l-irħieb bdew jitolbuha biex ngħidu hekk kontinwament. Anke maquda ma' ċerta ritmu tan-nifs u tal-qalb biex jitolbu f'armonija sħiħa fil-ġisem tagħhom. U din kienet għamla ta' talb flimkien nerġa' ngħid mat-talb liturġiku tal-Knisja, ġifieri l-Ewkaristija, it-talb tas-salmi, etc. Bdiet tidħol din l-għamla ta' talb. Għaddew iktar żminijiet u sekli eżistijej u bdiet tidħol anke mod speċjali in-naħa tal-West, in-naħa tagħna, bdiet tidħol l-għamla ta' talb li nibdew nimmeditaw il-ħajja ta' Ġesu, mod speċjali jekk l-aspetti tal-inkarnazzjoni tiegħu fl-umanità tiegħu, il-momenti ta' twelid, il-momenti ta' tbatija tiegħu, l-ispiritwalità, il-ħajja tat-talb in-naħa tal-West fl-Ewropa bdiet tagħti ħafna enfasi l-aspetti umani
tal-inkarnazzjoni tal-ħajja ta' Ġesu. U għalhekk minn hemmhekk beda tieħla din il-mod ta' talb bdew jinkitbu diversi meditazzjonijiet, metodi ta' kif nitolbu, illi jibdew jiffokaw bil-mod il-mod fuq aspetti mill-ħajja ta' Ġesu. Allura hawnhekk forsi diġà bdejtu tindunaw bidiet dieħla bil-mod il-mod mela fil-bidu daħlet it-talba ta' repetizzjoni. Ġesu binalla l-ħaj ikollok nina minni midneb, mela talba li bdejna nirrepetuha. Qed nurikom iż-żerrija ta' Rużarju kif bdiet timbed b'mod il-mod. Ftit wara bdiet tidħol li nibdew naħsbu nimmeditaw fuq il-ħajja ta' Ġesu, tinnutaw li dawn diġewwa b'xi mod eku tal-misteri ta' Rużarju, il-ħajja ta' Ġesu. Għalissa għadu mhux ir-Rużarju, imma qed ngħidilkom l-ambjent spiritwali kif kien qed jiżviluppa. Imbagħad f'pass ieħor fl-istorja tal-ispiritwalità Kristjana beda jitwielet ukoll il-devozzjoni lejn il-Madonna u allura bdiet titwielet anke talba infassla mill-iskrittura bil-mod il-mod tislima lil Marija. Allura t-tislima tal-Anġlu maquda mat-tislima tal-Elisabetta. U hawnhekk għandna anke il-bidu li qed tissawwar it-talba tal-Ave Marija eżistijej, fejn l-ewwel parti tagħha hija kollha mnisla minġura fuq il-Bibja u t-tieni parti l-qaddisa hija talba lill-Knisja tagħmel lill-Madonna. Qaddisa Marja Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Meta mbagħad iż-żminijiet baqgħu għaddejjin, ninnutaw illi ġara illi kien hemm min kien kapaċi biex ngħidu hekk jaqra u min ma kienx kapaċi jaqra, allura il-foqra, bdew jitolbu bi stili differenti fl-ispiritwalità Kristjana. Qegħdin nitkellmu hawnhekk għal ħabta taż-żmien tal-Medjuevu più o meno f'din il-mixja li qegħdin nagħmlu. Fejn min kien jaqra kien jitlob u kien kapaċi jistudja ftit, jitlob permezz tas-salmi. Min ma kienx jaf jaqra, allura hemmhekk bdew deħlin anka dawn il-metodi ta' tal, pereżempju, illi fil-knejjes, fil-katedrali bdiet tieħla ħafna aktar ir-rappreżentazzjoni ikonografika, it-tpinġija, l-arti li tirrappreżenta il-ħajja tal-misteri ta' Ġesu. Għaliex min ma kienx jaf jaqra seta' jara imma, u allura seta' jara ftit il-ħajja ta' Ġesu u jħares leha, jaħseb fuqha u jitlob b'dak il-mod. Allura l-foqra kienu jaqraw, l-intellettwali min kien kapaċi ftit skola kien jaqra. Dan kollu eżistijej, bil-mod il-mod jibda jingħaqad flimkien. Mela, u taraw ir-Rużarju kif jibda jifforma ruħu. Il-foqra bdew jimmeditaw il-ħajja ta' Ġesu u bdew il-ħajja ta' Ġesu ċerti episodji minna bdew jiġu magħżula u bekk bdew jiġu propju ifformulati dawk li llum huma l-misterju ta' Rużarju. Episodji mill-ħajja tal-ferħ ta' Ġesu, episodji mill-ħajja ta' dbatija ta' Ġesu u episodji anka mill-ħajja glorjuża ta' Ġesu. Il-foqra li ma kinux kapaċi jitolbu s-salmi, minflok bdew jitolbu it-talba sempliċi tal-Ave Marija maquda mal-missierna. Issa interessanti. Is-salmi kemm huma 150 salm. Aħna fir-Rużarju tradizzjonali b'kollox kemm il-Ave Marija għandna 150. 50 fil-misteri tal-ferħ, 50 Ave Marija fil-misteri tad-dbatija, 50 Ave Marija fil-misteri tal-glorja. Dak iż-żmien ma kienx hemm il-misteri tad-dawl li ġaħal Ġwanni Pawlu Tieni, imma dawn 150. Mela kellek il-foqra kienet jitolbu billi flok jaqraw iħarsu lejn episodji mill-ħajja ta' Ġesu. U flok jitolbu s-salmi, mela flok jaqraw il-Vanġelu, jew il-Vanġelu laqas kien aċċessibbli għal kulħadd kif kien illum, imma biex niftehmu. Flok il-Vanġelu għandhom l-arti, il-Vanġelu miktub. Etaħar il-Vanġelu flok il-Vanġelu miktub li kien għal min kapaċi ftit skola, għandek il-Vanġelu impinġi impitter għal min kapaċi jara. Flok is-salmi minn kax kapaċi jitlobhom,
kien jitlob l-Ave Marija. U allura irrealizzaw kif bdiet tidħol l-idea tal-150 Ave Marija flok il-150 salm. Dawn it-tnejn li jimmeditaw il-ħajja ta' Ġesu f'misteri partikolari. Flimkien ma' l-Ave Marija, bil-mod il-mod ifformulaw it-talba tar-Rużarju. Tinsewx illi ir-repetizzjoni tat-talba kienet diġà daħlet mill-idea antika tal-missirijiet tad-deżert li marru jitolbu talba repetittiva talba ta' Ġesu. Ġesu bin David ikollok nina minni, etc. Mela hawnhekk araw bil-mod il-mod ingħaqdu flimkien il-meditazzjoni tal-ħajja ta' Ġesu flimkien ma' talba repetittiva li kienet 150 Ave Marija flok il-150 salm. Dawna ġew maqsumin daw il-150 Ave Marija fi gruppi ta' 50-50-50 li korrispondu għal misteri tal-ferħ mela jikkontemplaw 5 momenti mill-ħajja ta' Ġesu li jittrattaw il-bidu tiegħu, 5 momenti mill-momenti ta' tpatija tiegħu u l-momenti ta' glorja. U bekk il-misteri bdew deħlin flimkien mat-talba tar-Rużarju, flimkien ma' Ave Marija. U allura bil-mod il-mod bdiet dieħla din ir-realtà ta' nikkontemplaw, naħsbu nitolbu fuq il-ħajja ta' Ġesu flimkien mal-Madonna. Ma din irrealizzaw li din kienet mixja twila. Issa f'dan il-kuntest eżistieħi, meta biex ngħidu hekk għandek dan l-ambjent kif ir-Rużarju qed jifforma ruħu, propju il-Madonna lil San Dominku l-istorja tgħidilna illi kienet ħeġġet ħafna l San Dominku sabiex jitlob din it-talba tar-Rużarju, d-Dominikani kienu ħaduha anka fuqhom din il-mixja, din il-missjoni, propju f'kuntest ta' ereżiji li kien hemm u speċjali l-ereżija tal-Albiġenzi dak iż-żmien li l-Madonna ħeġġet ħafna l San Dominku biex jipriedka r-Rużarju u jitlob bir-Rużarju u jxerti talba tar-Rużarju għall-erda tal-ereżija. Minn hemmhekk minn San Dominku l qudiem insibu allura li dan l-aspett storiku jingħaqad anke ma' dan l-intervent ta' Omna Marija fil-ħajja ta' San Dominku li wassal għad-diffużjoni għat-tixrid tat-talba tar-Rużarju. Imbagħad ir-Rużarju l-istorja tiegħu eżisti anke tkompli tiżviluppa b'aspetti oħrajn partikolari ta' talb. Il-Papa Ġwanni Pawlu II propju biex jurina il-Rużarju huwa il-kontemplazzjoni tal-ħajja sħiħa ta' Ġesu u jinnota li kien hemm aspetti mill-ħajja ta' Ġesu li fir-Rużarju ma konniex naħsbu fuqhom li hija ngħidu l-ħajja pubblika ta' Ġesu, ġifieri minn meta Ġesu telaq Nażaret għal meta Ġesu jibda l-passjoni. U hemmhekk tagħna l-misteri tad-dawl. Dawn il-misteri tad-dawl li anke b'xi mod San Ġorġ Preka fil-50s kien għamel referenza lihom mhumiex xi ħaġa li vvinthom hekk il-Papa Ġwanni Pawlu II jew vvinthom Dun Ġorġ, imma daw kienu diġà anke qabel Dun Ġorġ. Kienu diġà qegħdin iduru dil-idea li nikkontemplaw 5 momenti oħrajn mill-ħajja pubblika ta' Ġesu u tad-dawl għax Ġesu jsir id-dawl tad-dinja. Il-Papa Ġwanni Pawlu II qabad din it-tradizzjoni wkoll li kienet qed tibda u tajinna lill-Knisja sħiħa li biex ir-Rużarju isir talba kompluta, isir talba sħiħa, talba tassew kristoċentrika fejn iċ-ċentru tagħha huwa Ġesu, allura inkluda l-misseri tad-dawl biex nistgħu nikkontemplaw anke il-ħajja sħiħa tal-Mulej Ġesu fil-ħajja tagħna. Bil-mod il-mod imbagħad eżistieħi mument ieħor fir-Rużarju, ġifieri ir-Rużarju l-qalba tiegħu kienet il-ħsieb tal-misteru, il-missierna illi diġà kienet talba li tintalab anke nsibu fil-bidu tal-Knisja didake il-missierna kienet tintalab 3 darbit kuljum, ħaġa li l-Knisja uffiċjalment żammitha fil-lawdi tal-liturġija, fl-għasar tal-liturġija u fil-quddiesa titlob il-missierna lura il-missierna tintalab 3 darbit kuljum. Ma l-missierna daħlet f'din ir-realtà tar-Rużarju, talaq daħlet imbagħad ukoll it-talba tal-glorja illi f'dan kollu nagħtu glorja lil Alla. Imbagħad bejn misteru ieħor f'tradizzjoni differenti bdew idaħlu anke xi talb ieħor. B'mod partikolari daħlet ħafna u hawnhekk naraw intervent ieħor tal-Madonna provat mill-Knisja fid-deri tagħha ġewwa Fatima, fejn il-Madonna hemmhekk ukoll talbet biex nitolbu Rużarju kuljum. Inħeġġixkom ħafna eżistijek. Dawk intom minn tomx inħeġġixkom li tkunu mitħla tad-deri ta' Fatima xi huma għajn
ta' tiġdid sabiħ anke fil-ħajja tagħna llum il-ġurnata. Hemmhekk il-Madonna talbet li fir-Rużarju bej posta oħra aħna nitolbu dik it-talba: O Ġesu tiegħi aħfirna l-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn taħlina tiegħek. Dik it-talba hija l-Madonna li talbita ġewwa Fatima biex aħna nżiduha fit-talba tar-Rużarju. U llum f'diversi postijiet madwar id-dinja għalkemm mhux kullimkien dik it-talba tintalab ukoll bej posta u oħra fir-Rużarju Mqaddes. Imbagħad ukoll mat-talba tar-Rużarju żdiedet hekk qed ngħidikom il-ħil storiċi biex nifhmu hekk iżbuħija r-rikezza ta' kif ir-Rużarju twilet hekk bil-mod il-mod. Imbagħad anke żidet it-talba tas-Salve Reġina. Is-Salve Reġina kienet talba mhix parti mir-Rużarju, hija talba parti li nkitbet minn San Bernard fis-seklu 13. Imma allura kontemporanja b'xi mod anke mat-talba tar-Rużarju. Hemmhekk l-insara sow li anke l-Madonna jkomplu jsellmula minn din it-talba. Aħna nitolbu wkoll skont il-fema tal-Papa li l-aħħar tar-Rużarju. U għaliex il-Knisja matul is-sekli mar-Rużarju rabtet xi indulġenzi parzjali. U meta aħna nitolbu għal-femit tal-Papa l-Missirna Slima u Glorja, hemmhekk aħna nkunu qegħdin nagħmluha biex nirbħu l-indulġenza. Ftit nies jafu illi mar-Rużarju ma' kull talba tar-Rużarju hemm l-indulġenza mhix l-indulġenza plenarja, tajjeb, imma hija l-indulġenza parzjali li hija l-Knisja tagħtina mhix il-maħfra totali allura tal-purgatorju ma parzjalment li qiegħda mat-talba tar-Rużarju eżisti. Għalhekk aħna nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Imbagħad aħna anke fit-talba tar-Rużarju nitolbu nagħlqu bil-litanija ħafna drabi li hija l-litanija li ġejja minn storja antika ta' nies li kienu morru mo speċjali Loreto jitolbu lil Madonna hemmhekk u kienu jħallula xi titlu imnaqqax mal-ħitan jew miktub hemmhekk. U minn hemmhekk ġiet l-idea tal-litanija tal-Loreto ngħidula. Fejn għandna ħafna titli lill-Madonna. Ovvjament il-Madonna hija waħda ma' titli differenti illi nagħtuha eżistijej jirriflettu propju il-kobor tal-Alla fiha. Dak li Alla għamel fiha, it-titli differenti jagħtuna aspett differenti tal-ħidma tal-Alla fi ħdan Marija. Illum hekk xaqt impoġġilkom allura dil panorama storika imma teoloġika. L-oriġini storika ta' Rużarju ma l-oriġini spiritwali tiegħu. Ir-Rużarju allura naraw eżistijej li jaf il-bidu tiegħu f'talba primarjament tal-foqra. Eżistijej. Ir-Rużarju huwa talba illi twildet minn nies fqar, minn nies li ma jafux jaqraw, minn nies li l-kelma tal-Alla kienet ma se kellhomx dik l-aċċess għaliha, imma setu jaraw u setu jirrepetu t-talb bħal tfal żgħar. U dan taħt l-ispirazzjoni tal-Ispirtu Santu. U l-Madonna eżistijej bħala membru tal-Anawim, ġifieri l-fqar fl-ispirtu, dawk li jiddependu minn Alla, bħala l-verġni tal-foqra, il-verġni tal-foqra, titlu li hija stess tat li l-anfisa fid-derieta provati ġolwa Bano fil-Belgium, The Virgin of the Poor, hija l-verġni tal-foqra. Ir-Rużarju isir it-talba ta' mnufqir, u għalhekk eżisti l-ewwel ħaġa li rridu nieħdu mit-talba tar-Rużarju illum hija din, l-umli, il-fqir fl-ispirtu jitlob ir-Rużarju. Min mhux umli, min mhux fqir fl-ispirtu, talba tar-Rużarju ma jara bla sens, jara repetizzjoni. Ir-Rużarju jkisser is-supervja tagħna. Ir-Rużarju jiskopruh il-fqar, id-dajfa, il-batuti, is-sempliċi. Mhux taf xejn li l-Madonna meta tidher l-tfal, tafda l-tfal kif għamlet ġewwa Fatima messaġġ daqshekk profond u sempliċi biex nitolbu Rużarju huma il-fqar u di ma rridkomx tinsuha. Ejduha warajja, ir-Rużarju u għat-talba tal-fqar, u għat-talba tal-umli, u għat-talba tan-nies sempliċi. Meta aħna tolbu Rużarju nkisru s-supervja tagħna. Meta aħna tolbu Rużarju nieħtlu fil-faqar fl-ispirtu, fil-lingwaġġ tat-tfal iż-żgħar li jirrepetu it-talb tagħhom, jirrepetu fir-relazzjoni ta' mħabba tagħhom. Għalhekk ħanġiġkom eżistijej sabiex il-kol kemm aħna ħanati xi katakezi jew tnejn oħra fuq it-talba ta' Rużarju, mhux illum biss,
ma nixtieq nkompli nibni dawn l-aspetti iktar mbagħad spiritwali ta' Rużarju, ma din nixtieqek verament xtaqt nibda biha. Ir-Rużarju l-Ispiritu Santu ħadmu fl-istorja u Marija intervjenit fl-istorja wkoll, il-mulejbata wkoll, biex aħna wasalna l din it-talba daqshekk rikka profonda li kif qal il-Papa tant qaddisin kienu devoti tagħha u l-Maġisteru tal-Knisja, ġifieri l-Knisja fit-tagħlim uffiċjali tagħha qatt ma tieqaf tirrikmanda lilna. Ejjew eżistijej nilqgħuha din l-istedina. Jekk l-Ispirtu Santu wassal il-Knisja biex tilqa' din it-talba. Jekk Omna Marija, mu speċjali ġewwa Fatima u ġewwa Lourdes, ħeġġitna biex nitolbu Rużarju kuljum. Min aħna biex ngħidu le. Jekk din hija ħidma tal-Ispirtu, jekk l-om tas-sema qed titlobna, jekk l-om tal-art omna l-Knisja qed titlobna, min aħna biex ngħidu le. Ejjew nitħobbu mill-ġdid ma' Ġesu ma' Marija, ejjew nitolbu Rużarju mill-qalb, ejjew nersqu lejn Alla, ejjew ninaqdu flimkien f'din it-talba sempliċi umli tal-foqra, it-talba tar Rużarju Mqaddes.